it-tielet ħadd tal-Għid. Sena B. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pietru qal lill-poplu: Alla ta' Abram, Alla ta' Isaac u Alla ta' Jacob, Alla ta' missirijietna, igglorifika lill-qaddej tiegħu, Ġesu, li intom ittradejtuh u ċħattuh quddiem Pilatu, għalkemm dan kien qatagħha li jitilqu. Intom ċħattu l-qaddis u l-ġust, tlabtu l-ħelsien ta' wieħed qattin u qtiltu lill-awtur tal-ħajja. Imma Alla qajmu mill-imwiet u ta' dan aħna xhieda. Issa, ħuti, jiena naf li kemm intom u kemm il-kapijiet tagħkom għamiltu dan għaliex ma kontux tafu. Imma b'hekk Alla temm dak li hu kien ħabbar sa minn qabel fuq il-profeti, jiġifieri li l-Messija tiegħu kellu jbati. Indmu mela u werfaw lura minn dnubitkom biex jinħafrulkom. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Weġibni meta nsejjaħlek Alla tal-ġustizzja tiegħi. Oħroġni fil-wisa meta nkun imdejja. Ħen għalija u isma' talbi. Ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Kun wafu lill-mulej wera tieba kbira miegħi. Jisman il-mulej meta nsejjaħlu. Ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Ħafna jgħidu min jurina r-risq. Ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Nimtet u norqod minnu fih fis-slim. Għax int waħdek mulej fis-sot tqerni. Ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Uliedi, dan qiegħed niktibulkom biex ma tidinbux. Imma jekk xi ħadd jidneb, aħna għandna difensur quddiem il-Missier, lil Ġesu Kristu, il-Ġust. U hu jħallas għal dnubietna, mhux għal tagħna biss, iżda wkoll għal dawk tad-dinja kollha. U b'dan nafu li narfu l-Ġesu jekk inżommu il-kmandamenti tiegħu. Min jgħid jiena nafu u ma jżommx il-kmandamenti tiegħu, u giddieb u l-verità mhijiex fih. Iżda kull min iżomm il-kelma tiegħu fih hemm tassew l-imħabba ta' Alla fil-milja tagħha. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Mulej Ġesu, fissrilna l-Iskrittura, ħeġġilna qalbna, int u tkellimna. Halleluja, halleluja, halleluja.
Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, iż-żewġ dixxipli li reġgħu lura Ġerusalemm minn Emmaus kienu qegħdin itarfu lil 11 u lil dawk li kienu magħhom xi ġralhom fit-triq. U kif kienu għarfu lil Ġesu fil-qsim tal-ħobs. Kif kienu għadhom jitkellmu, Ġesu innifsu waqaf nofshom u qalilhom: Islim għalikom. Huma twerbru bil-biża' għax ħasbu li qegħdin jaraw xi fantażma. Iżda hu qalilhom: Għaliex tħawwattu? Għaliex dan it-tħassib kollu f'qalbkom? Araw idejja u riġlejja. Jienu missuni u wifmuha li l-Ispirtu m'għandux laħam u għadam bħalma qegħdin taraw li għandi jien. Huwa u jgħidilhom dan u rihom idejh u riġlejh. Iżda billi huma fil-ferħ tagħhom kienu għadhom ma jridux jemnu li baqgħu mistaġba għalilhom: Għandkom xi ħaġa tal-ikel hawn? Huma resqulu quddiemu biċċa ħuta mixwija u hu ħada u kiela quddiemu. Imbagħad qalilhom: Meta kont għadni magħkom għadtilkom dawn il-kelmiet: Jeħtieġ li jseħħ kull ma nkiteb fuqi fil-liġi ta' Mosè, fil-profeti u fis-salmi. Imbagħad fetħilhom moħħhom biex jifhmu l-Iskrittura u qalilhom: Hekk kien miktub li l-Messija ibati u fit-tielet jum iqum mill-imwiet u li l-indiema għall-maħfra ta' dnubiet tixxandar f'ismu lill-ġnus kollha ibda minn Ġerusalemm. Intom xhieda ta' dan u jiena araw nibgħat fuqkom lil dak li wieħed missieri. Imma intom ibqgħu fil-belt sa ma Alla jkun libbiskom bil-qawwa tiegħu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek, Kristu.